Min dieħel għal kariga ta' kummissarju tal-Pulizija irid jagħmel xogħlu mingħajr ma jħares lejn uċuħ. Dan tennih il-Prim Ministru Robert Abela fil-Parlament waqt it-tieni qari tal-abbozz ta' liġi li jwassal għal ħatra ta' kummissarju tal-Pulizija ġdid. Il-Prim Ministru stqar li x-xewqa tal-Gvern hi li Malta jkollha kummissarju li jgawdi l-fiduċja ta' kulħadd. Tenna li l-kummissarju l-ġdid ser jitħalla jaqdi dmirijietu biex il-poplu jkollu serħan il-moħħ fih. X-xewqa ta' din in-naħa hi illi quddiem dak il-Kumitat Parlamentari jkollna kandidat li jgawdi jew kandidata li jgawdi jew tgawdi il-fiduċja ta' kulħadd. Li nista' nagħti serħan il-moħħ żgur huwa li din in-naħa il-Gvern mhuwiex se jipprova jimbotta lil xi ħadd illi jkun paraventu. Fil-Parlament Dr. Abela spjega l-proċess li minnu ser jgħaddu l-kandidati għal kummissarju l-ġdid. Il-Kabinett ser jagħżel wieħed miż-żewġ persuni rakkomandati mill-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku. Il-persuna se tiġi skrutinata wkoll mill-Kumitat tal-Ħatrit Pubbliċi. Dr. Abela saħaq li f'dan il-Kumitat l-Oppożizzjoni għandha l-irwol kruċjali li tagħmel id-domandi, diffiċli kemm huma diffiċli l-kandidat magħżul. Fl-istadju tal-Kumitat dwar il-ħatrit pubbliċi hemmhekk l-Oppożizzjoni se tkun qed tilgħab rwol kruċjali bil-mod kif tpoġġi l-pożizzjoni tagħha, bil-mod kif tpoġġi d-domandi, bil-mod li tagħmel id-domandi pertinenti kollha mingħajr ma tkisser lil kandidat jekk hemm lok ta' domandi diffiċli isiru. Il-Prim Ministru appella lil kull min ser japplika l din il-kariga biex jagħmel eżami tal-kuxjenza, iżda assigura li din ser tingħata r-riżorsi kollha meħtieġa. Min dieħel għal din il-kariga se jkollu appoġġ sħiħ min naħa tal-Gvern, anzi mhux appoġġ. Nuqqas ta' tħil assolut. Min jew min se tkun f'din il-kariga se jitħalla jagħmel ix-xogħol tiegħu, se jingħata r-riżorsi kollha illi hemm bżonn biex jagħmel ix-xogħol tiegħu, però l-Gvern se jkun qed jistenna ħaġa. Li min dieħel għal din il-kariga irid iwettaq xogħlu. Dr. Abela temm jgħid li l-kariga ser tibqa' miftuħa l-iskrutinju u ser ikollha pressjoni biex tagħmel xogħla u bekk tiġi assigurata s-serjetà u d-dixxiplina li jimxu id fit ma' din il-kariga. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.